Għaqda u ġustizzja. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista l-ħadd filgħodu fuq One Radio fejn it-tema prinċipali daret mal-qtil brutali ta' Daphne Caruana Galizia. Waqt li appella għall-għaqda, reġa' sostna li l-Gvern u kommess li ssir ġustizzja u tenna li qed joffri r-riżorsi kollha possibbli biex jinqabdu dawk ħatja. Ħaniġru warajhom il-dan nies. U ħanamlu dak kollu possibbli, ħanatu l-miżuri r-riżorsi kollha possibbli biex dawn in-nies jinqabdu bla ebda impunità lejn ħadd biex il-verità toħroġ. Huwa fl-interess ta' kulħadd illi l-ġustizzja ssir. Tenna l-impenn li dan iseħħ anka permezz ta' reward ta' €1,000,000 għal min jersa b'informazzjoni valida. Intant appella biex meta wieħed jitkellem mal-midja barranija jara li jgħid il-verità u mhux dak li jkun jaħsebu. Saħaq li hu stess meta kien intervistat dwar Caruana Galizia dejjem beda billi qal li kienet kritika kbira tiegħu. Jien ngħid li huwa d-dover tagħna bħala Maltin illi nitkellmu mal-barranin f'dan il-mument u li ngħidu l-verità. Jien naħseb jekk ngħidu l-verità u mhux ngħidu x'naħsbu aħna jew xi ħaġa biex ikun resonance board biex ngħidu dak li naħsbu. U mbagħad jgħidu għall-barranin, jgħidu għall-barranin biex jisu kważi tkun qed tikkonferma l-argument tagħna, imma li sempliċement ngħidu l-istat ta' fatti illi jaw f'pajjiżna. Il-Prim Ministru rikonoxxa wkoll il-fatt li l-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani għad dokumenti pożittivi dwar l-istituzzjonijiet Maltin. Dikjerazzjoni li minn persuna b'kariga daqstant għolja hi waħda b'saħħitha ferm. B'kuntrast ta' dan, innota kif l-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għażel li fid-diskors tiegħu fil-Parlament jerġa' jkun diviżiv u jattakka l-istituzzjonijiet u lill-Unjoni Ewropea. Diskors li għamel fil-Parlament l-eks kap tal-Oppożizzjoni fil-fema tiegħi uriet asħanejt in-negattività jew dik hija xi ħaġa li kulħadd jaf. Uriet kemm hu bniedem żgħir. M'għandix kelma oħra kif ngħid. Muscat qal lider ċar li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija jinsab beżan u qed jaħrab mir-responsabilità. Dan meta qal darb'oħra reġa' ma laqax l-sfida li tinfetaħ inkjesta biex tiddetermina jekk dak li qalet fuq Caruana Galizia huwiex minnu jew le. Muscat spjega li l-uniku mezz biex niskopru min minn Delija u Caruana Galizia qed jgħid il-verità kien billi naraw kif jiżvolġu l-proċeduri tal-libelli fil-qorti. Xi ħaġa li ma nistgħux nagħmluha issa li Delija irtira l-libelli kontra Caruana Galizia. Mistoqsi wkoll dwar il-kundanna li rċieva mill-qorti l-viċi kap prospettiv tal-PN Tony Bezzina, Muscat qal li issa nafu fiċ-ċert li Bezzina verament bat ħaddiema tal-Gvern jagħmlu xogħol f'gażin nazzjonalista. Intant, mistoqsi dwar il-ġejjieni, il-Prim Ministru sostna li l-pajjiż għandu futur sabiħ qudiemu. Il-pajjiż għandu futur sabiħ u tajjeb qudiemu. Dak li ksibna insaħħuh. Mhux ħanitilfuh. Ħansaħħuh. Dak huwa l-commitment tiegħi u r-resolve tiegħi f'dawn il-jiem mhux ma naqsitx.